Bil-kontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Cry huwa trio strumentali Awstrijak li waqt din is-sensiela mużikali ta' spazju kreattiv se jkun qed joffri fużjoni mużikali bi stili bħal jazz avant-garde u l-mużika elettronika. Tmermir hija wirja li tesplora iż-żmien u l-impatt tiegħu fuq l-esperjenza materjali u umana, ispirata mill-filosofija Ġappuniża u mill-arkitettura. Kids Dig Science huwa spettaklu komiku bil-pupazzi akkumpanjat minn workshop interattiv li jagħti ċans li tfal jitalmu dwar ix-xjenza waqt li jieħdu pjaċir. Dram ġdid, komiku, daqskemmu drammatiku, li jolqot it-temi tal-familji, tal-migrazzjoni u tar-realtajiet komplessi tal-fizzi.